Min bniedem bil-vizzju ta' droga għal raġel li riforma ruħu ma reġax ħares lura u waqaf organizzazzjoni u llum qed juża biex jgħin lil ħaddieħor li jinsab fis-sitwazzjoni li kien fiha hu. Dan huwa Charles Kassar mill-Hairdressing Organisation Malta li ħal inizjattiva biex kull sena jorganizza ġurnata b'differenza għal residenti tal-komunità Santa Marija Setqa f'Ħalluqa. Ħafna snin ilu jiena konti għad residenti hawnhekk f'dil-komunità wkoll u naf kemm diffiċli biex tgħaddi minn dal-programm bażikament. U wara ċertu snin deċidejna nibdew nippruvaw kull sena niġu naqtaw ix-xahar ta' residenti nsajrulhom qed tifhem tkun dik il-ġurnata trid tagħhom bażikament. F'ġurnata li bdiet minn kmieni filgħodu bis-sem ta' 5 stilisti tax-xahar u 2 koki, id-9 residenti fil-komunità mhux biss ingħataw servizzi għal xarhom, iżda kielu ikla bnina u Maltija preparata lihom mill-organizzazzjoni Chef Malta. Mela llum ġejna nferħu daqsxejn residenti hawnhekk bikel daqsxejn li jintuża fil-ristorazzjoni Maltija u ġejna nservu tipo ta' brusketta kollox mamul lokali bil-ġbejniet Maltin, bit-tadam, prodotti kollox lokali. Imbagħad għandna buffet bit-3 tipi ta' ġin, għamilna kannelloni bil-frott tal-baħar, għamilna l-pakkeri bil-żaq tal-majjal u bit-tadam u għandna l-anjoli tipo ta' tortellina mimlija biċ-ċingjale. Ċali Kutajjar li jmexxi l-komunità innota kif għar-residenti id-dera hija importanti u għalihom tfisser ħafna li jkun hemm nies lil hinn mill-erbarkejjen tad-dar li jiddedikaw il-ħin għalihom. Is-Sur Kutajjar ħadna lura l meta Charles avviċinhom bl-idea l-ewwel darba. Ifhem l-ewwel darba qed speċi jedna hawn min ftakar fina u min speċi importaħ hawn min għalihom daw il-tip ta' klient huwa importanti, ġifieri u l-istess servizzi li għandu bżonn ħaddieħor huma l-servizzi li jistgħu jieħdu huma wkoll. Fi programm ta' dixxilpina, ġurnata bħal din tagħmel differenza kbira hekk kif tbiddel xi ftit ir-rutina. Għaldaqstant Charles appella biex għaqdiet u organizzazzjonijiet oħra f'pajjiżna jimxu bl-eżempju sabiex aktar persuni għaddejjin bi programmi simili ikomplu jingħataw l-appoġġ li għandhom bżonn. Ma jħossuhomx li huma din waħedhom maqtuwaj mill-soċjetà bażikament, li bażikament hemm nies oħra li qed jaħsbu fihom biex jagħmlu karaġġ bażikament biex jgħaddu minn dal-programm u jkollhom karriera u futur aħjar.